Issa li ġew kassar ir-reżenja minn membru parlamentari, il-mistoqsija daret fuq il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil. Fost oħrajn il-Partit Laburista staqsa meta sar jaf il-kap nazzjonalista blotjiet li ġew kassar minant ta' Gaffarena. Kien innotat ukoll kif Busuttil qed jipprova jirkeb fuq id-deċiżjoni li jirreżenja mill-Parlament l-eks Ministru. Dan meta salejliet Busuttil stqar li ma jarax għalfejn ġew kassar għandu jieqaf minn deputat parlamentari. Imma mhuwiex każ li wieħed ikeċċi mill-partit persuna għax trat karozza jew għax ħadet xi ħaġa minant individwu. Il-Partit Laburista fakkar kif Busuttil mhux talli ma kundannax lil ġew kassar li kien l-unika ministru minn kabinett sħiħ li appoġġjah fit-telieqa bħala viċi kap, iżda qal li qed jiddispjaċih wara l-irreżenja. Dwar din ir-reżenja tkellmet ukoll Therese Comodini Kakija, qalet li Simon Busuttil aġixxa mill-ewwel. Daqskemm huwa ċar ukoll illi hekk kif Simon Busuttil sar jaf b'dik l-informazzjoni ħal passi, ħad deċiżjoni, eżerċita il-poter tiegħu li jkollu dixxilpina fuq il-membri tal-Parliamentary Group u hemmhekk wettaq ukoll id-deċiżjoni tiegħu. Iżda d-dikjerazzjoni ta' Comodini Kakija merja Simon Busuttil innifsu meta mhux tan li ried lil kassar fil-Parlament iżda qal li jemmnu meta dan tal-aħħar qal li ma kienx jaf botjiet ta' Gaffarena. Nassigurak illi nemmen lil ġew kassar. S'dan it-tant meta kienet qed twieġeb mistoqsijiet dwar il-familja Gaffarena, Therese Comodini Kakija qalet li ltaqet ma' ġew Gaffarena. Madankollu hija ċaħdet li rċiviet donazzjonijiet mingħand Gaffarena jew ingħatat xi għajnuna fil-kampanja elettorali meta kontestat fuq is-sitt distrett għall-elezzjoni ġenerali.